Etienne Cutajar idoqq il-kornu ta' 18-il sena. Etienne beda l-karriera tiegħu mal-Orkestra Filarmonika Nazzjonali u fl-2006 inghaqad mal-BBC Scottish Symphony Orchestra. 12 sena jiena kont membru ta' din l-orkestra, full time kont ferħan ħafna, però kellu jkoll l-ambizzjoni biex insifer barra u nigradu fil-mużika. Kamilt mill-Royal Academy of Music. Issa, bażikament wara assenza ta' 8 snin, 10, irċivej l-istedina daqstant speċjali biex ndoq konċertu u għalhekk ninsab entużjast ħafna biex ndoq dan il-programm. Bħalissa Etienne jinsab Malta biex idoqq f'kunċert mal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Dwar dan il-kunċert tkellimna mal-manager tal-orkestra, Sigmund Mifsud. Dan huwa wieħed mill-kunċerti li l-Malta Filarmonika Orchestra torganizza flimkien ma' Teatru Manuel. Huwa kunċert klassiku fejn l-ewwel parti nsibu s-solista li f'dan il-każ huwa Etienne Cutajar fuq il-ħorn u tieni parti tkun sinfonija. Tajjeb li ngħidu li forsi għal dawk in-nies li qatt ma tħajru jattendu għal kunċert klassiku li l-mużika klassika għandha s-sabiħ tagħha, għandha ċertu emozzjonijiet li toffri li ovvjament l-appell tagħna huwa għal dawk in-nies li jitħajru jattendu għal dawn it-tip ta' kunċerti. Dan il-kunċert huwa taħt id-direttur artistiku u d-direttur prinċipali tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta, Brian Xkembri.